300,000 turist saru Malta f'Lulju li għadda, żieda ta' 13% meta mqabbel ma' Lulju tas-sena l-oħra. Tixhed dan statistika tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika li tispjega li din iż-żieda fit-turisti ħallit mal-280 miljun euro fl-ekonomija ta' pajjiżna. Intant f'rapport maħruġ mill-MHRA maħdum mill-kumpanija Deloitte wera li l-lukandi f'dawn l-aħħar xhur gawdew miż-żieda fit-turisti. Dwar dan tkellimna mal-President tal-Assoċjazzjoni għall-Lukandi u r-Ristoranti Tony Zara. Il-findings kienu tajbin ħafna, infatti kellna increases fl-arrivals, increases fil-guest nights u increases fil-revenue. U l-iktar ħaġa interessanti li s-sena l-oħra bħal da żmien kellna il-presidenza tal-EU. Għalkemm kien hemm il-presidenza u kellu impatt, dis-sena ir-riżultati huma aħjar minn tas-sena l-oħra. U dak huwa ta' sodisfazzjon kbir għax jidher illi l-industrija kellha suċċess ieħor dis-sena. Il-Ministru għat-Turiżmu Konrad Mizzi esprima s-sodisfazzjon tiegħu għal fatt li l-ħidma ta' dan il-Gvern qed ħalli l-frott. Innota li tul dawn l-aħħar xhur il-Linja Nazzjonali tal-Ajru l-Air Malta komplet tikber u bżieda ta' 21 rotta flimkien ma' żewġ ajruplani ġodda. Barra minn hekk fi żmien li ġej se jiġu introdotti wkoll rotot u ajruplani ġodda. Kenna riżultati sbieħ ħafna u kenna riżultati sbieħ anke fix-shoulder months, ġifieri minn Jannar sa Ġunju, li huwa importanti ħafna lina. Ħaddimna ħafna biex inżidu r-rotot. Dan kollu krea aktar capacity lejn Malta u ovvjament il-passiġġieri u l-turisti għażlu f'din id-destinazzjoni għax kellhom dik iċ-choice. Malta tinbidel u tissir an all year round destination li hija xi ħaġa importanti ħafna. Ġifieri t-turisti mhux jiġu biss fis-sajf imma nifirxuhom mas-sena kollha.